Il-Fondazzjoni għas-Servizzi ta' Ħarsien Soċjali l-FSWS għadha kif temmet eżerċizzju ta' tqassim tal-ikel lill-familji Maltin u għawċin fil-bżonn, dan nefqa totali ta' 300,000 euro. Din is-sena tqassim tal-ikel sar differenti minn snin preċedenti bil-għal li ma jkunx hemm tixrid tal-COVID-19. Li għal din id-darba ħabba ċirkostanzi li qegħdin fihom qegħdin nwaslu l-kaxxi tal-ikel lil kull household għandna 20,000 household bib. Apparti tqassim tal-ikel il-Fondazzjoni qed tmur pass il quddiem biex toffri għajnuna addizzjonali lil dawk li huma l-aktar fil-bżonn. Din ta' tqassim tal-ikel mhijiex biss inizjattiva li mmorru door to door bil-kaxxa tal-ikel imma qed nagħmlu follow-up fejn qed tinxemplu lil benefiċjarji biex naraw mhux biss li waslet il-kaxxa imma jekk għandhomx xi ħaġa li jixtiequ jaqsmu magħna. U iva qed tinsibu ċerti problemi u qed nieħdu azzjoni fuqhom. Intant il-Ministru għas-Solidarjetà Soċjali Michael Falzon spjega li dan l-eżerċizzju huwa xhieda ta' gvern bruħ soċjali li jifhem u jagħder lil min huwa verament fil-bżonn. Huwa ringrazzja lil dawk kollha li taw semhom f'dan l-operat li tħaddem b'effiċjenza, tant li fi ftit jiem tqasmu numru ta' kaxxi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.